Proċess ta' konsultazzjoni ta' xarejn sabiex il-Gvern jirrifletti fuq il-prijoritajiet u l-bżonnijiet tal-lum il-ġurnata fil-qasam tal-edukazzjoni. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-bidliet fil-liġi tal-edukazzjoni. L-aħħar tibdil fil-liġi sar fl-2012 ftit ġimgħat biss qabel ma xogħli għall-Parlament. Il-Ministru Bartolo stqar li qed issir talba istituzzjonali mill-Università, mill-EMCAST u mill-Kummissjoni Nazzjonali li jixtiequ liġi tal-edukazzjoni li tkun tapplika għalihom separatament. Huwa fisser kif il-Gvern huwa impenjat li jkompli jaħdem fuq in-numru inaċċettabbli ta' studenti li qed joħorġu mill-iskola mingħajr il-ħiliet meħtieġa. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li minn stħarriġ li kien sar mill-Union tal-Allima fl-2011 juri li relazzjonijiet tal-kapijiet tal-iskejjel u l-allima mal-awtoritajiet tal-edukazzjoni ma jirriflettux prattiċi demokratiċi. Matul iż-żminijiet ġieli saru talbiet li għandu bżonn ikun hemm aktar demokrazija fit-tmexxija tal-iskejjel fir-relazzjoni bejn iċ-ċentru u l-iskejjel. Ġieli smajna l-istudenti jitolbu li għandu jkollhom leħen iżjed. Huwa qal li kien hemm ukoll ilment fuq il-burokrazija li teżisti u li minħabba diversi saffi li kien hemm fl-edukazzjoni, il-kapijiet tal-iskejjel jgħaddu ħafna mill-ħin tagħhom f'ħafna proċessi burokratiċi. Il-Ministru Bartolo qal li ser tingħata importanza wkoll li drittijiet u l-obbligi tal-ġenituri u l-istudenti fil-qasam edukattiv. Il-Ministru Bartolo żied jgħid li fiż-żmien li ġej se jiġi ppubblikat dokument dwar l-Istrateġija Edukattiva Nazzjonali, dan sabiex titfassal it-triq il-qudiem għall-10 snin li ġejjin. Barra minn hekk il-Ministeru tal-Edukazzjoni jixtieq lis-settur privat u kummerċjali wkoll jagħti l-idea tiegħu għal tibdil fil-liġi dwar l-edukazzjoni.